Robert Abela issa għandu ċans jaqbel mat-talba li se jressaq il-Partit Nazzjonalista biex l-abbozz ta' liġi li tħabbar is-sibt biex ikunu indirizzati nuqqasijiet li naqas mill-indirizza dan il-gvern ikun diskuss mill-aktar fis fil-Parlament. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul intervista fuq Net Television fejn spjega l-importanza li nbdew indewwu isem pajjiżna minn kif ġabu l-Gvern Laburista stess. Minnaħa l-oħra Abela jista' jiġi jqum mid-diffikultajiet li qed isibu il-ħaddiema u n-negozjanti Maltin u Għawċin. Issa jekk Robert Abela jipprova jġib l-iskużi, jekk Robert Abela jibqa' jattakka, jekk Robert Abela ma jaċċettax lit tal-għajnuna ta' ħbiberija ta' bozz sħiħ biex aħna nagħmlu overhaul ta' dawn il-liġijiet, allura jfisser il-Robert Abela huwa paroli biss ma jiddeċidix u ma jridx le jindirizza l-issues li qed jaffettwaw lill-ħaddiema, li qed jaffettwaw lill-negozjant Malti, lill-imprenditur dak li jinvesti, qed jaffettwaw il-banek. Intervistat minn Dione Borg, Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista irċieva kummenti pożittivi dwar l-abbozzi li preżenta għax wera kif jemmen verament fil-libertà tal-ġurnaliżmu. Minnaħa l-oħra aktar ma jgħaddi żmien aktar qed naraw Prim Ministru li ma jiddeċidix. Qudiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu u preparat biex joffri lil poplu il-futur li jixraqlu. U allura qegħdin nuru l kulħadd li l-grupp parlamentari, il-Partit Nazzjonalista huwa preparat biex jimxi l qudiem ħalli lilek joffrilek pajjiż, ħalli lil uliedek joffrilhom futur illi inti tgħix fih b'mod sigur, serħan tal-moħħ u taf li ħadkun qed taħdem, ħadkun qed tinvesti, ħadkun qed taqla paga deċenti u aħjar u iva tkun tista' anke jekk kien żagħżugħ u anke mhux żagħżugħ tixtri proprjetà li tixtieq għaliex miegħi magħna inti tkun tista' timxi u tgħix aħjar. Meta tkellem dwar il-qtil ta' Paulina Dembska, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dak li ġara l-ġimgħa li għaddiet għandu jservi ta' punt ta' tluq għad-diskussjoni għax fil-waqt li bħala missier jinkwieta b'każ bħal dan bħala politiku jħoss li kollha għandna responsabilità biex nagħmlu pajjiżna aħjar. Kemm hemm bżonn li konna sparment tal-ġdid, li konna anki l-kura tas-saħħa fil-komunità. Imma wkoll kif inħarsu lejn dawn il-persuni, kif is-sistema edukattiva u s-sistemi l-oħrajn kollha li għandna f'dal pajjiż jidentifikaw u jindirizzaw problemi li jista' jkollhom ċerti individwi qabel ma jkun tard wisq. Dwar il-pandemija Bernard Grech qal li hu ċar li l-gvern ta' Robert Abela tilef il-kontroll u ċieda l-armi għaldaqstant qed jipprova jagħti x'jifhem li m'hemmx problemi minkejja n-numri kbar li għadna qed nisimgħu ta' kuljum. Fid-dawl tal-fatt li s-sistema krollat minħabba l-immaniġġjar ħażin tal-gvern u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li l-gvern joffri self-testing kits biex in-nies ikunu jafu minn djarhom jekk ikunux pożittivi jew le mingħajr ma jitfgħu aktar pressjoni fuq is-sistema tas-saħħa. Dan għax il-partit immexxi minnu jirrikonoxxi u jemmen fil-ħidma tal-frontliners kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera wkoll għal mod kif il-Gvern Laburista qed iberbaq flus il-poplu f'konsulenzi u affarijiet mhux meħtieġa. Hawn spjega kif għalkemm hu importanti li l-Gvern jonfoq il-flus dan m'għandux isir bi sparpaljar jew tberbiq bla doċċ. Għaldaqstant tenna li l-Gvern għandu jara li l-flus mit-taxxi tal-poplu jintefqu b'responsabbiltà u għalhekk li qal li Gvern ġdid Nazzjonalista jkun bilaqal u jara li dak li hemm bżonn isir mingħajr tberbiq ta' flus. Aħna ħankunu fermi jak li inti tħallas dak li hu dovut. Imma mill-ftit li tħallas int aħna se naraw li ħankun qegħdin nofqu bil-aqal biex b'dak il-flus nagħmlu iva dak illi nkunu nixtiequ nagħmlu mingħajr ma nisparpaljaw u jkollna għalfejn nerġgħu nduru fuqek biex noħdulek iktar flus. Dwar il-mod kif l-Avukat Ġenerali daħlet fi ftehim ma' persuna involuta fil-każ tal-HSBC biex titnaqqas is-sentenza, Bernard Grech innota kif għaddew il-jiem u ħadd għadu ma spjega id-deċiżjoni li ttieħdet. Minnaħa l-oħra spjega li l-Partit Nazzjonalista irid jara li mhux biss issir il-ġustizzja iżda tidher li tkun qed issir.